Għaliex illum ma tistax torqod, għaliex ittajt li m'għandekx nas, mela ħalli ngħidlek storja tal-għasfur għandak li rid itir fuq il-muntani biex jara sewwa lill-bambin u tgħallem janni l-isbaħanja l-anja tal-ġojjin. Ibni jorqod għax inkella f'ħakka ta' jasir jgħaddi l-lejl u ma nkunu straħna xejn. Tibżax sabiħ dik żgur mhix rada li smajt fiskuk ħoxnin tal-orikarja u mhix ngħidha dik li qasmet il-wied malli daħ l-ewwel tok ta' nofs il-lejl. Inkella tridni ngħidlek oħra tal-bidwi fqir li sar sinjur, xtara ħafna l-biż u palazzi, laħaq gvernatur. Missa tara x'se jiġrilna f'ħakka ta' jsir jgħaddi l-lejl u ma nkunu straħna xejn. Tibżax sabiħ dik żgur mhix rada li smajt fiskuk ħoxnin tal-orikarja u mhix ngħidha dik li qasmet il-wied malli daħ l-ewwel tok ta' nofs il-lejl. Tibżax sabiħ jekk terġa' tgħajnek dik darba żgur li toħlom blanċi imbagħad la tqum issib li nkun hawn jirħdejk u hemm barra jkun mar jisrih ir-riq. Tibżax sabiħ jekk terġa'